Fil-jum tal-ħadd il-President ta' Malta George Vella ċċelebra t-tieni sena mindu ġie maħtur bħala l-10 President tar-Repubblika. F'dan l-anniversarju il-President f'messaġġ lin-Nazzjon Malti Wawċi semma diversi temi li messewlu qalbu f'dawn l-aħħar xhur. Il-President George Vella qal li matul dawn is-sentejn iltaqa' ma' bosta sfidi. B'waħda mill-kbar kienet dik tal-pandemija tal-COVID-19. Hawnhekk filwaqt li appella lil poplu Malti Wawċi biex ikun responsabbli innota il-ħeffa fil-programm ta' vaċċinazzjoni ta' pajjiżna. Il-messaġġ tiegħi jibqa' wieħed konsistenti. Irridu nibqgħu responsabbli, nibqgħu solidali ma' xulxin u nibqgħu maqogħdin mingħajr ma nitilfu t-tama. Dan jgħod issa aktar minn qatt qabel, meta kważi wara sena, nista' ngħidu li għall-issa għall-inqas għandna vaċċin li jista' jilqanna xi ftit u qiegħed jingħata lill-poplu Malti b'ħeffa. Il-President ta' Malta qal li x-xewqa tiegħu hija li flimkien bħala pajjiż naslu għall-għaqda nazzjonali. Proġett ieħor għal qalbi ħafna li varajt tul din is-sena kien dak tal-għaqda nazzjonali. Kif tafu, dan huwa suġġett li qed nisħaq fuqu b'mod kostanti speċjalment din l-aħħar sena. Aktar ma nara li qegħdin jikbru l-firdiet bejnietna, aktar inħoss il-ħtieġa li nappella għall-għaqda nazzjonali. Ma naqasx li f'dan il-jum speċjali semmi l-qalb ġeneruża tal-poplu Malti Wawċi. Bi sforz kbir irnexxinna ntellaw l-istrina li minkejja ċirkostanzi wriet għal darba oħra il-qalb kbira u ġeneruża tal-Maltin. Il-poplu Malti sab mezz ta' kif iwassal il-kontributi tiegħu biex tkompli tingħata għajnuna lil minu l-iktar dajjef fostna. Temi oħra bħal dawk tal-ambjent u l-immigrazzjoni wkoll ingħataw importanza fil-messaġġ tal-President Dr. George Vella. Finalment f'ismu f'isem martu s-Sinjura Mirjam Vella, il-President irringrazzja lill poplu Malti Wawċi tal-appoġġ kontinwu li jagħtuhom.